L-impenn tal-Gvern biex jippjana bil-qoddim u jaħseb għal ġenerazzjonijiet futuri qed iwassal biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' kuljum tal-Maltin u l-Awċin. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta t-tnejn wara nofsinhar indirizza konferenza f'Pariġi li ddiskutiet kif it-teknoloġija tista' ssaħħaħ il-ħidma tal-gvernijiet. Il-Prim Ministru esprima l-gratitudni lejn il-Gvern Franċiż kif pajjiżna kien wieħed mill-ftit li kienu mistednin għal din il-konferenza bl-isem ta' GovTech. Il-punt prinċipali kien minħabba l-iżviluppi li għamilna fost oħrajn dwar il-qasam tal-blockchain fl-aħħar żmien u li qed jiġbed interess internazzjonali. Il-ħsieb wara l-messaġġ tal-Prim Ministru kien li l-iżviluppi li qed iseħħu fit-teknoloġija mhumiex biss relatati ma' servizzi finanzjarji, iżda jgħinu wkoll fil-ġlieda kontra t-tixrid tal-miżinformazzjoni, kwistjoni li fi kliemu teddet id-demokrazija. Permezz tat-teknoloġija wieħed jista' jipprova jara kif problema li mhix maħluqa mill-magni, maħluqa min-nies għax min jivvinta l-miżinformazzjoni huma nies li jużaw mbagħad it-teknoloġija li nikkombattu dan kollu permezz ukoll mbagħad min-naħa l-oħra ta' teknoloġija oħra. Aktar kmieni il-Prim Ministru Malti jiltaqa' mal-President Franċiż Emmanuel Macron fil-preżenza tas-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Antonio Guterres u l-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Suq Diġitali Andrus Ansip. L-impenji tal-Prim Ministru għall-bidu tal-ġimgħa ma waqfux f'Pariġi kif issa jinsab f'Palermo fi Sqallija fejn it-tlieta sieħu sehem f'summit dwar is-sitwazzjoni fil-Libja.